Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Karen, tal-li l-għajt l-istedina tagħna. Mela Karen, is-semmija tagħna ma tantx jafuk, sawa. Tgħidilna daqsxejn dwarek. Thank you Sajan tal-istudent nifdan il-programm, jiena Karen Mamo, għandi 36 years. Bħala background tiegħi dal-aħħar isu 8 snin bdejt nifoka iktar fuq harm reduction u drittijiet ta' nies li jużaw id-drogi, però bħala background studjajt kemm international relations u anka lingwistika fejn jidħol Italjan. Ġifieri daqsxejn mixed fejn jidħol background u infatti l-approach tiegħi huwa iktar from a policy perspective meta inħares lej harm reduction u l-użu ta' drogi. Kif sar jinteressak da suġġetti? Dina ħafna nies għamlu li din mistoqsija, fil-verità naħseb kien ilu jinteressani s-suġġett, però qatt ma kelli l-kuraġġ meta kont iżgħar, meta kont in my early 20s li nistudjah u nħares lejh mill-lat ta' policy, għalhekk qed fil-bidu jiena nħares iktar lejn l-użu ta' drogi mill-lat ta' policy għaliex lokalment dejjem ġie ppreżentat lilna mill-lat problematiku u mill-lat ta' treatment jew mill-lat ta' prevention. Però along the years u anke għaliex għamilt korsi oħra u bdejt nara ċertu similarities bej inġustizzji f'ċertu kamp u inġustizzji oħra f'kamp ieħor, deċidejt li nibda nagħmel riċerka u anke għaliex kont qrajt ktieb interessanti immens, Drugs Without the Hot Air, u jippreżenta l-użu ta' drogi mingħajr dik il-biża' jew dak l-scaremongering tas-soltu. Ġifieri mhuwiex lan li jippromovi drogi bl-ebda mod għaliex jitkellem fuq kemm in-negattività u kemm anke il-lat pożittiv. U dan il-ktieb ta' Professor David Nutt kien qisu fetaħ li dinja ġdida. U minn hemmhekk bdejt infittex iktar l-użu ta' drogi mill-lat ta' policy u anke mill-lat tal-perspettiva ta' min juża drogi iktar milli meta persuna għandha problema, ġifieri huwa mod differenti kif aħna nħarsu lejn l-użu ta' drogi għaliex ħafna drabi dejjem nitkellmu fuq addiction, però qabel persuna tasal għall-addiction u mhux neċessarjament tasal għall-addiction għandek proċess ħieħ li il-policy ħat influenza dak il-proċess u x'ħajimxi wkoll lejnaħa jew lejn oħra. U liema drogi l-iktar li taħseb inti expertek fuqha? Expert ma nħossniex expert bl-ebda mod għax għadni wkoll qiegħda ġifieri nifforma. Qed tistudja fuq. Eżatt. Però ifhem il-kannabis ovvjament kemm għax hija waħda mill-iktar drogi famuża wara l-alkohol u kemm għax kien hemm anke legal changes f'da żminijiet kienet waħda li għamilt riċerka partikolari fuqha kemm mill-lat ta' policy imma anke mill-lat ta' regulation ġifieri kif bħalissa qegħdin ngħixu Malta għandna dal-aħħar sentejn. Lim l-iktar taħseb li hawn problema ta' droga u Malta? Ifhem iktar meta nħarsu lej l-użu ta' droga mill-lat ta' harm reduction, iktar milli nħarsu lej problema, aħna nħarsu lej kif nistgħu innaqsu r-riski. Ġifieri jiena ma noqgħodx nuża forsi xi termini allarmanti li ngħid il-crack cocaine hija l-iktar droga allarmanti, pereżempju bħalissa iktar nħares lej jekk vera u iktar użu ta' crack cocaine. Kif nistgħu aħna ngħinu l-dan nies jirriskjaw inqas ħajjithom. Qegħdin forsi nipprovdulhom
equipment biex jużaw il-crack in a safer way jew qed inħalluhom daw Nifhem il-prodott li tikkonsuma. Iva, però dak imbagħad hemmhekk għandek livelli differenti, ġifieri inti jekk ħanażlu mbagħad jekk inħarsu lejn il-cocaine li jista' jkun ikollok ukoll il-cocaine imħalta ma' affarijiet oħra. U dik hija riskju kbir għall-user għaliex mhux u minn għalih xtara cocaine u fil-verità din tkun pereżempju mħalta ma' sintetiċi. Hemm min pereżempju mhux hemm min, il-biċċa l-kbira, parti kbira jsajru l-cocaine għal crack bl-ammonia. L-ammonia hija vera toxic. Sawa, fatt tagħmellek ħafna ħsara. Issa, u mbagħad ikun hemm mod ieħor iktar safe ta' kif issejjer bil-karbonara. Fimt? Allura To be honest, jina m'għandix idea kif tissajjar il-crack, ġifieri ma nafx one or the other, però naf li dak il-metod l-ewwel wieħed li semmejt huwa partikolarment riskjuż. Appuntu, imma meta huma jsajru fimt qed ikunu tisajru ammonti kbar, immaġina. Skont għax inti jista' jkun ikollok min qed jagħmel home għalih innifsu, ġifieri l-ammonti ma jkunux kbar. Fil-fatt darba smajt storja kienet funny din li rridu jagħmlu il-crack u tant xinħarquha ma ġi xejn. Ġifieri da mhux cocaine kienu xtrawk. Eżattament, meta s-sajjara tonqos ħafna. Issa daw actually ma ktabu xejn x'in sajruha, ġifieri dik kienet. Xejn ma kien hemm. Huma bdew jidaw, ovvjament, għax min kien fottihom. Imma fil-verità, misson fetħu konna għajnejhom nisma' aħna ma lax konna qegħdin nikkonsmaw qabel jekk di xin. Jismajt stejjer tad-daħ ta' xina, ovvjament jena xogħli kif fit-triq u tqassam l-emmula u hekk u tisma' stejjer u fil-barijiet u hekk. Jismajt li kien hemm min biħġabla crack. Ġifieri u xtraħħa minn kien edik. Ifhem, dana jiena kont smajt anke stejjer ġifieri in the early 80s għax aħna naħsbu forsi għaw perċezzjoni li qisu drogi f'Malta bdew fin-90s. Imma jiena nisma' stejjer, kont smajt storja li kien hemm min jisraq daw il-capsules, ovvjament, vojta, u mbagħad jimlihom bil-trap tal-ground, tal-futbol. U jbieħom, u speċi again, mill-user dik xtaq jixtri żgur li le. Issa, jekk inti mhux ħadd tipprovdi ċertu għodot biex persuna li qed tagħżel li tikkonsma xi droga jew oħra, inti tkun qed tirriskja għal ħajjita iktar. Għaliex inti persuna jekk forsi ridet tixtri l-ecstasy u minflok kellha sustanza li mhijiex ecstasy forsi qed tixbaħ l-effetti imma is-side effects ikunu ħafna. Ġifieri li persuna jkollha way kif tittestja id-droga mingħajr ma nqogħdu nidħlu pereżempju fuq l-argument jekk hux tajjeb jew ħażin persuna tuża. Id-droga huwa importanti immens għaliex inti dejjem qed tnaqqas ir-riskju u dejjem il-persuna qed tiġi iktar aware ta' kemm jista' jkollha iktar control in a way fuq xi prodott qed tuża mhux taqbes fil-lam. Bħala studju hekk. Kif daħnaw? Kif iż-żob ħanpoġġija l-kier? Għarajt. Bħala studju, kif tipproċedu intom? Kif tanalizzaw id-data hekk? Ifhem, jiena naħdem għazin waħdi fis-sens jiena meta nagħmel ċertu riċerka iktar nħares lej il-policy kif spjegajtlek mhux lej analiżi fuq drogi per se. Però hemm NGOs madwar l-Ewropa li jiġbru din id-data, jiġifieri mhux kumpanija hemm NGOs li inti tista' tibgħat il-sample mid-droga tiegħek u daw jittestjaw jilek għalik u joħroġ ir-riżultat. U r-riżultat mhux biex inti tippromovi jew ikun hemm id-dealers li bdew jużawh bħala menju, imma biex inti l-persuna jekk għandha prodott li huwa qawwi ħafna jew pur, il-purità tiegħu hija għolja, ikun jaf li jrid juża inqas. Jew jara li jimmodera aħjar l-użu tiegħu. Għaliex ovvjament dejjem għandek riski lejn is-saħħa. Ġifieri kull
dika xi ħaġa li hija importanti li ngħidu li kull użu ta' droga jiġi bir-riski. U meta qed insemmi droga qed nitkellem anke fuq alkohol. Għaliex hawn il-perċezzjoni li alcohol and drugs. Issu l-alkohol mhux droga, ma l-alkohol huwa wieħed mill-iktar drogi li jagħmel ħsara. Jien minn duqtajt l-alkohol ħossni vera ħafna ħjar. Ma tqumx bluġieħ ta' ras l-għada. Eżatt, dika waħda mis-side effects li ġismek qed jgħidlek għaw x'in tagħmilli u ma nixtieqx iktar. Pressjoni mola Kristu bih. Imma ħossni ħafna ħjar, pereżempju tpejjeb joint wara nofsija. Naqsek jisum ma ġara xejn. U l-għada sakemm ma eżaġerajtx forsi il-lejl ta' qabel, m'intix ħadqum bl-ebda ġieħ ta' ras, ġifieri mhux għax nippromovu l-kannabis, imma meta wieħed iqabbel ir-riski. Għandek ħafna fatturi aħjar. L-ewwel ħaġa bl-alkoħol tkun iktar violenti u iktar aggressiv. U hemm riċerka ġifieri. Xi kejk jistejħel ma rasek. Hemm riċerka li turi hekk, ġifieri da Professor David Nutt li huwa neuropsychopharmacologist ketta tajjeb, mill-Ingilterra kienu għamlu riċerka fuq drug harms, kemm jagħmlu ħsara drogi u l-alkohol kien at the top. Ġifrana meta nitkellmu normalment nisemmu l-crack cocaine, l-eroina, però l-alkohol in terms of harm to the person and to others, ġifri mhux just lill-persuna, imma anke kemm tista' tkun ta' periklu għall-oħrajn, l-alkohol kien l-iktar wieħed li huwa perikolus. U surprisingly jidir li fl-axħar kienem il-magic mushrooms. Ġifiri, qed ngħidha din biex nuri li ħafna drabi dak li naraw fuq il-gazzetti u li jiġi isu allarmanti tajjeb li nixtarru ftit xinkunu qegħdin naqraw. Ġifiri, ir-riċerka hemmhekk qiegħda min irid ifittex fuq l-użu ta' drogi mhux biss mill-lat problematiku immanka riċerka bħal din, pereżempju. Ja, mushrooms jogħġbuni fis-sens tipo jgħinuku għal min jużhom sura ta' nies ifhem. Bħalissa ikun hemm ġranet fejn tkun ifhem mhux xi ħaġa li ħassib wara l-kantoniera jew hekk imma meta jinnaf okkażjonalment insib xi ħaġa issa m'għandniex nieħu ifhem. Titlaqlek hekk bħal ta' Mario Bros. Jien taf nagħmel dak noqta nieħu minnhom nagħmel joint daqs Kristu u noqgħod nara dan anki l-grandpa u Courage the Coward Dog. Dak noqgħod nara cartoons. Tajjeb, u tkun jgħat immersed, eżatt. Tidħol fil-jien ma nixlix nara film-jena, ma bħejb xewek. Għabel mushrooms tidħol fija l-istorja. U tkun tista' nimmaġina li tħossok jgħat magħhom fil-preżent. Le, ifhem, il-mushrooms qegħdin jagħmlu comeback fis-sens li anka mill-lat ta' mediċina qed iħarsu lejhom bħala new approved drug fil-verità. Għaliex fl-Alzheimer's u anka f'affarijiet li għandhom xaqsu mental health, ġifieri hemm studji li juru li pereżempju ċertu mart bħal chronic depression jiġi addressed bil-psilocybin mushrooms. Allura Malta kif ma nistawx? Kif dil-biċċa xogħol ma tistax issir Malta? Bil-mod, fis-sens li għax għarajt bil-mod, kollox il-proċess jieħu snin. Immut naħseb sa' legalizzat il-mushrooms għaw Malta. Le. Taqtax qalbek, għax tinsix il-kannabis kemm kienet situazzjoni. Għala kemmila kannabis. Iva, pero t-konsidra mis-sebajniet ila legali, ġifiri mis-sebajniet għaddew. Vera. Pero t-konsidra wkoll li kollox jimxi wkoll flimkien ma x'qed jiġri f'pajjiżi oħra, ġifiri psilocybin mushrooms jidir li ġew regolarizzati mhux iktar minn 10 pajjiżi inqas żgur. Ġifiri, iktar ma jkun hemm pajjiżi li jibdew jirregolarizzaw drogi oħra barra l-kannabis, iktar ikun hemm possibilità li pajjiżi bħal Malta jimxu f'dak il-da. Għaliex għax jibdew jaraw il-benefiċċji li inti ġib magħha regolamentazzjoni milli inti tħalli n-nies jimxu fil-għama. Ġifiri,
Jiena naħseb li jekk l-affarijiet jibqgħu mixin kif huma internazzjonalment in the next 5-8 years, mhux Malta qed ngħidlek, imma f'pajjiżi eqreb tagħna ikunu regolarizzati. Il-problema hi li pajjiżi bħal pereżempju l-Olanda fejn kienu regolarizzati kellhom jibdlu l-liġi u ma baqgħux in the market, ġifieri llum jekk tmur tixtri truffles. Mhumiex il-mushrooms huma similar imma again hemmhekk kien hemm missed opportunity li daw jibqgħu within a regulated framework iktar milli jerġgħu jispiċċaw fil-legal market. Ostja. Taċċajt, morna lura ġifieri. U dika kienet ġrat jekk niftakar sew għaliex kien hemm turista Franċiża li kienet emnet li tista' ttir Ma dika xi idiota kienet. U kien inqala panik fil-gazzetti, insomma, u kien hemm pressure biex daw jiġu prohibited. Qatt ma ħollu senejt jgħid bihom, nixtieq nieħollu senejt xi ħaġa bihom, imma qatt ma ġralek jew ma niggejġjax sewwa, jew ma nikkalkolax sewwa, u rajt bihom meta tara kbir, jew nkella tidħol dib xi tkun qed tara xi kartuni jew hekk, imma qatt ma provajt intirbihom, qatt ma ddit li minn moħħi, u laqas ħa nipprovahom għax ma nafx. U sfortunatament, mhux qed nitkellem fuq dal-każ, imma meta ma jkunx hemm edukazzjoni fuq l-oġġett u x'inhu, ikollok riski addizzjonali, ġifieri bil-mushrooms ma jistax ikollok overdose fatali. Tieħu kemm tieħu mhux ħajkollok overdose fatali, imma jista' jkun li inti kollok persuna li mhux għaddejja mill-aħjar żmien, allura daw jittepjaw f'affarijiet li lilha ħaj forsi joħolqula distress. U jekk tkun waħedha mhux ideali, ġifieri inti hemm teorija fuq drogi li titkellem fuq drug set and setting. U da f'kull droga importanti imma psychedelics iktar u iktar. Għaliex il-bniedem ħajkun qiegħed f'sitwazzjoni vulnerabbli fil-verità, ġifieri jekk inti qiegħed fuq il-mushrooms u għandek il xi ħadd ħdejk jew qed jibbuljak, jew qed jitħaq bik, lilek jitfak fuq bad trip easily jekk inti mhux ħatitlaq minn fejn tkun, jew pereżempju tkun post fejn hemm ħafna storbju qed idejqek, jew hemm ħafna sħana, jew hemm forsi xi shadows li lilek qed ibeżżawk u flok issib min jispjegalek li it's okay, it's gonna pass u daw l-affarijiet jibda jimlilek moħħok b'ħafna affarijiet oħra. Qatt ma ġrat li ossejn. Sajni li mpejjeb ta' affarijiet imma qatt ma ġrat li nixtieq ta'. Ġifieri inti qatt ma ħallusinejt jgħid bil. Qatt. Interessanti għax ifhem dak huma l-main effekt ta' jew pereżempju jien naf immur nipprova naqbad it-tazza ma nkunx nista' naqbadha. Fimt jew naf nmur nagħlaq il-bieb u flok nagħlqu bil-mod nagħlqu boom. Fimt ma nikkalkolax, ma nibdix nikkalkula. U inti d-dosage ġieli kalkulis. Issa l-aħħar li ħadd ejwa. Ma qabel ma kontx nikkalkola. Imma tipo anki eżempju jien naf kont npejjeb il-joint. Qabel ma mhux kont nrembel il-joint għax ma kontx nirremblu mbagħad. U tipo, npejjeb il-ġejt u neqpa mek ma nagħmel xejn. Qatt ma ħollu senejt jgħid xejn. Imma forsi għax inti deep fl-inkunet nara hekk jiġifieri tipo nħassar kollox li jkun hemm madwar u nikkonċentra fuq il-kartun li nkun qed nara biss, mhux. Ifhem jista' jkun li inti ma kontx qiegħed kellek il-setting mhux ideali, forsi inti trid timxi jew tmur fin-natura jew. Għamilta wkoll dik, għamilta wkoll. Okay. Għamilta ġo restorant. Ġo ristorant daqsxejn dibattibli. Le, tajjeb kont, tajjeb mort. U kilt? Ma, kilt għall-osta. Kilt? Ejwa, jekollu nitħaq ejwa. Surprisingly li kilt, għax imma mbagħad kif kilt ġejt ftijak jew bqajt? Batni ġifti. Batni ġifti mbagħad. According to theory. Tajba kienet imma. Hemm drogi oħra li tista' tidħol insinejtja bihom li naħseb li huma dan. Però jien ħadd għamilna homemade ayahuasca, jiġifieri ma kienx
sowra ta' nies mhux supposta minni. Masterchef motiħor għawe. Ma hemm kienet, dik qas naħseb li ħallos ngħid iktar kienet qisha ħolma men. Iktar kif naqbad ngħidlek, kisnu kont naf x'inhu jiġri bejn wieħed u ieħor u l-esperjenza llum il-ġurnata wara li qed naħseb fuqha jisa iktar kienet konverzazzjoni miegħi nnifsi milli għax wara jiena rajt figura. Ma iktar tkellimt miegħi nnifsi milli da. U ma kontx waħdek naħseb. X'ġifieri? Waqt la jawaska waħdek kont jew. Konna jiena u tnej oħra. Wieħed abbandunana. Ma bdejtux tinteraġixxu ġifieri bejnietkom. Naf li fhem minnhom qomtu bdejt nisma' rieħu bibgħat ħabbat, jiġifieri, u x'inha minnija kien id-dawl u mbagħad qomt kien idla mċappa. U mhux suppost torqod imma jien ħirqat. Imma wara ħassejtek tajjeb wara l-esperjenza. Wara jomej għamilt ġurnata sħiħa bl-iston kun kisser minn. Wara jomej mbagħad hekk kienet esperjenza tal-ostja, ġifieri llum il-ġurnata jien naf nixtieq nagħmilha sura ta' nies. Ġo grupp. Ġo grupp, kif suppost. Suppost. Ifhem la jawaska ukoll isa għaw mhux comeback imma fl-Ewropa qed ikun hawn ħafna nies li jiskopru l-benefiċċji tagħha. Però hawn ukoll sfortunatament bħal kollox gruppi li mhumiex preparati għal daw ċerimonji mhux inti għandhom. Però hawn gruppi li qegħdin ibijawha bħala lifetime experience u dawn l-affarijiet. U fil-verità qegħdin in a way disrespecting u jitfgħu il-komunità kollha at risk għaliex f'Spanja kellek diġà arrests waqt ceremonies, però mill-lider kienu daw li qegħdin jippromovuha isa marketing stunt. Hija xi ħaġa esperjenza tal-ostja ġifieri. Għalmitni xi ħaġa, tipo kelli bżonnaha. Naħseb li jekk nerġa' nagħmilha ma nafx. Meta titkellem ma' nies li jagħmlu l-ayahuasca u Malta tisma' ħafna li u anke l-esperjenzi tagħhom li kienet an eye opening u ħafna drabi dan nies ikunu għamluha għax ikunu għaddejjin minn żmien vera diffiċli, ġifieri pereżempju biex jiddiljaw ma' telfa tommhom jew ma' problemi ta' addiction. U meta ġili tkellimt ma' nies li jagħmlu l-ayahuasca jgħidulek ikun hemm kull tip ta' persuna, ġifieri m'hemmx għax persuna fqira jew senjura jew ġifieri waqt dat ċerimonji jkun hemm ħafna nies li ishom ikunu qegħdin jippruvaw isibu xaqta tama għaliex isu kollox ikun falla u hemmhekk ikunu qegħdin jippruvaw a new beginning għalhekk isu normalment issir in a very spiritual setting ukoll l-ayahuasca. Meta għamilta jien qatt ma kont materjalist imma meta għamilta aktar ġejtek ma rridx kas l-affarijiet ta' materjal. Tipo jinnaf ħwejjeġ u hekk jew affarijiet. Interessanti jara. Ma tantx interessawni affarijiet materjali dal-aħħar. Iktar jinnaf ħares lejn l-affarijiet kurjuż kif jaħdmu xi affarijiet. Fim m'għandniex nagħti pereżempju jinnaf qabel kont ngħid il-liba dawk ir-remmijiet. M'għandniex nagħti każ. Fim issa aktar grounded isek lej affarijiet. Tipo jenna fiktar ħares lej affarijiet nista madwari u affarijiet oħra. Interessanti għara, xli ma għamiltix ma xaman u xorta in a way ġejt miġbut lej daw l-affarijiet, interessanti immens. Tipo għassirt natikas jenna xħire ġdijt jew jenna f-teknoloġija niprofa nevita qabel u s-set niprofa nevita iktar imma impossibli nevita. Bil-forsi t-teknoloġija t-tiddanaw titmis maħħa b'xi mod, sanki l-flus b'teknoloġija u kollox fuq il-mobile u kard. Kollox contactless. Mara, Breakman, Pep Joint. Mela, Karen, ġibtilna xi kits u xi affarijiet x'torina? Iwa, mela, dana
ġi donated kindly minn Sonar li huma NGO li qegħdin Berlin u li jaħdmu mainly f'night time environments. Fil-fatt dan il-package huwa għal min juża l-cocaine u jipprovdi very basic stuff li kemm jista' jkun iħallu li l-persuna tkun qed tuża l-cocaine in a hygienic environment għaliex ħafna drabi sfortunatament in-nies hemm tendenza anke ħabba l-films li jużaw il-cocaine mhux dollar bills mill-flus. U dak huma l-iktar ħaġa maħmuġa li teżisti fid-dinja potenzjalment. U meta persuna qed tuża l-cocaine b'dal-mod qed mhux ġust tieħu l-cocaine qed tieħu wkoll il-ħmiġ li hemm mal-flus u apparti minn hekk jekk dan jiġi shared u tista' tieħu wkoll il-hepatitis B għaliex it gets shared mill-mucus tal-imnieħer. Ġifieri dan is-safe pack itik dak li għandek bżonn, f'dal każ għandek card, hawnhekk għandek il-karti, għandek tissue wkoll u għandek l-alcohol wipes. U din l-idea tiegħu li mhux biex nippromovu l-użu tal-cocaine bl-ebda mod, imma biex kemm jista' jkun min qed jagħmel użu ta' cocaine jagħmilha kifet in a safer environment. Daħan ħallilek hawnhekk. Forsi jkollok xi mistieden u titkellmu fuq da suġġett u mbagħad tkunu tista' ittijulu. U hawnhekk għandi test kit, reagent test kit, dan huwa għal cannabis u l-anti huwa jkollok il-liquidi ġewwa u bħal scientist bħal Rick and Morty għandek l-instructions kif tużaħ u tkun tista' tittestja f'dan il-każ jekk hix cannabis sintetika jew cannabis naturali. U di importanti għaliex illum il-ġurnata dejjem qed naraw iktar ingenious ways ta' kif l-illegal market ikompli bil-Malti jażaq fuq li hemm. So inti jkollok xorta prodott jidher qisu cannabis għaliex huwa bad, imma jkun low THC u mbagħad ikun sprejjat bil-synthetic THC. U reagents bħal daw ikunu jistgħu juruk jekk hux prodott sintetiku jew le. Huwa importanti għaliex ħafna drabi naraw li meta persuna tikkonsma prodott sintetiku l-effetti huma ħafna iktarar u m'għandhomx jaqsmu mal-użu tal-kannabis naturali. Ġifieri daw ukoll ħanħallihulek hawnhekk. Thank you. Ħala gift. U xtaqt nurik daw ukoll. Daw l-stickers ukoll huma minn Sonar Berlin. U jiena niftakar meta rajthom l-ewwel darba vera oġbuni għaliex straight to the point. U fil-verità mhux qed ikunu judgmental, ġifieri mhux qed jgħidulek tużax drogi inti għax pastas għax at the end of the day nafu li dak il-message ma jaħdimx għaliex l-użu ta' drogi baqa' jiżdied. Ma fil-verità ma jħux drogi. U għandek ukoll dak l-argument, ġifieri dat tip ta' messages li what goes up must come down, ġifieri li inti lesti ruħek li għandek ħajkollok xi tip ta' hangover u iktar ma tieħu drogi jew tħalla drogi, l-hangover iktar ħajkun atroċi. U bħalmet inti tal-alkohol u ġieħ ta' ras forsi hija waħda mill-inqas gravi għax jista' jkollok ħafna hangover żgħar u itwal milli sempliċement forsi jkun tqum buġeħ ta' ras. Di importanti, stay hydrated, jiġifieri din xi ħaġa li forsi speċjalment pajjiż bħal tagħna li huwa sħun tkun importanti immens u forsi ħanagħmel side note hawnhekk li f'ħafna festivals sfortunatament l-ilma huwa għoli fl-ixkun ilma żgħir 3 euros illum sar u tibda tiddibatti jekk jaqbillek tixtri ilma jew tieħux spirit għax more or less l-istess prezz. U naħseb importanti li naraw x'nistgħu nagħmlu biex il-prezz tal-ilma ikun iktar aċċessibbli u persuna m'għandix għalfejn l-ewwel nett teħel 3 euros ta' fl-ixkun ilma żgħir. U t-tieni nett anke potenzjalment m'għandix għalfejn toqgħod tistenna
fil-kju wara n-nies li qed jixru l-alkohol għaliex jekk inti għandek laċ jew forsi bniedem ħajħossu ħażin u għandek bżonn fl-ixkun ilma biex tgħinu baħbaħlu wiċċu whatever, m'għandekx għalfejn toqgħod tistenna wara l-kjuwijiet ta' nies kulħadd jażel jekk irid shooters jew whatever. Ġifieri nemmen li għandna bżonn nagħmlu xi tip ta' diskussjoni kif ħanamlu żgur li l-ilma jkun aċċessibbli speċjalment f'events kbar, ġifieri li għandek il fuq minn 1000 persuna, forsi jkollok water station wieħed jew tnej, u l-kumplament jispiċċaw jiridu jixxu l-ilma mill-barijiet. So naħseb daw ħanħallihom ukoll bħala. Thank you. U din ukoll interessanti. Start low, go slow. Di xi ħaġa li ma tantx nisimgħu fuqha sfortunatament. U meta titkellem ma' nies speċjalment li huma tal-età tagħna over 30, jidher li qisu back in the day kienet start fast, go hard. U fil-verità dika mhux tajjeb għax number one qiegħed inti tieħu l-batri kollha li għandek in one go, fis-sens jekk inti f'dal kaset tuża l-ecstasy u tfajt 3 pirmli f'daqqa, is-serotonin levels li kellek użajthom in one go and then it's different. Il-pirmli sawa. Imma kelli bad experience bil-pirmli u mhux għax kien it-tortijaj ma xi ħadd tafa l-Skittles ġol vodka u l-pirmli wkoll ġol l-ostja vodka jinxrob nofs il-fliexkun vodka men. U spiċċajt ħażin ħafna gravi ġifri tiċċajtaw xejn laħwa. Hemmhekk kellek two red flags mela għandek xi ħadd qed jagħmilha ta' scientist għalik fil-verità. Mela inti m'għandekx idea ta' dosage. U laqqas kemm kienu b'saħħithom l-ecstasy jew x'kienu. Ġifieri ma konx naf li kien hemm il-pirmli għax m'għonx nieħu xejn. Okej, mela hemmhekk red flag għal sħabek li ma qalulekx u ipperikolaw lek ħajtek at the end of the day. Bad experience tal-ostja għax l-idea kienet li jitfaw il-pirmli ġol pakket tal-Skittles biex jekk jinqabdu. Ġol pakket tal-Skittles. U dik hija wkoll sfortunatament waħda minn negative consequences ta' kriminalizzazzjoni u li drogi jibqgħu criminal offense. Ġifieri kieku daw forsi jekk għalhekk tefaqhom mal-Skittles ma kellhomx il-biża' li jekk ħajkun hemm roadblock ħajinqabdu. Mhux hekk. Forsi però jista' jkun ukoll għamluha as a joke. Ikun hemm min jgħaddi minn trawmiet, pereżempju għandi membru fil-familja tiegħi li għadda minn trauma kbira meta għamlu lu search waqt party. U il-pulizija li kien involut f'każ ieħor ukoll, imma insomma. U da baqa' traumatizzat għomru kollu ġifieri fuq għal-ħaġa x'għamlu l-strip search. Issa jiena meta għamlu l-strip search kont naqpas tas magħhom ukoll, imma kont qed nibilgħu f'sormi bihom. Għax imma niddejjaqx, mhux xi ħaġa li ħaddejjaqni, imma li xi ħadd jagħmellek strip search għal ċertu nies tkun isa violazzjoni. Fil-verità hi violazzjoni. Mhux qed iddur. Fis-sens tkun violazzjoni. Żgur għax inti eżatt għax inti hemmhekk qiegħed fl-iktar punt vulnerabbli tiegħek għax hija tarwin. Ġifieri għandek nies barranin qegħdin jispezzjonawk għad-drogi fil-verità, ġifieri sfortunatament ma jidirlix li hawn Malta u riċerka jew ġiet ippubblikata riċerka li ħarset lejn dan il-fattur u inkwetanti għaliex barra minn Malta għandna riċerka li turi kemm ċertu metodi tal-pulizija iħallu impatt psikoloġiku fuq il-vittmi f'dan il-każ għaliex persuna li tiġi strip search jew inkella tkun back in the day kien ikollok area mal-festivals il-kbar fej il-pulizija kienet tippreleva n-nies u toħodhom hemmhekk għal search u strip search u daw l-affarijiet. Darba waqfuni hekk. Jiġifieri daw l-affarijiet mhux fil-kulħadd joqtu l-istess, speċjalment persuna tiġi pereżempju arrestata. Għaw ħafna nies li batew effetti psikoloġiċi imma ħadd ma jitkellem u ħadd ma jagħmel riċerka. U dik hija sfortunatament effett li aħna dejjem inħarsu lejn id-drogi mill-lat ta'
problemi u qatt ma nħarsu lejhom mill-lat ta' soċjetà u mill-lat ta' broader influences li l-persuna rispettivament mid-droga jekk kienx tagħmel ħsara jew le qegħdin joħolqu problema għall-persuna. U għalhekk ir-regolamentazzjoni ta' drogi kif bdejt nitkellem l-ewwel hija importanti għaliex inti meta qed tikkriminalizza persuna qed taddija minn dawn it-traċedji kollha, apparti li meta inti nfetaħlek każ il-qorti u mbagħad jista' jkun idum da għaddej snin twal. Ftit ilu kellna każ ta' persuna li jidher li għamlet 18-il sena. Tiela u niżla l-qorti fuq 0.28 grams heroin li huwa vjolazzjoni ta' drittijiet umani li inti jkollok persuna għaddejta minn din it-trauma għal snin twal plus li waħħalta avukat wara ieħor. U teqpa timmarka fil-kondotta. Għandek dik ukoll u apparti minn hekk meta inti tara il-prinċipju tal-proporzjonalità kemm din il-persuna kienet fil-verità ta' teddita s-soċjetà huwa redikolu li inti taħli dawk ir-riżorsi kollha biex forsi tarresta jew tikkriminalizza din il-persuna. Ġifieri fil-passat issa naqsu u forsi din xi ħaġa pożittiva wkoll. Fil-passat kellek ħafna iktar każijiet ta' drogi fuq numru fuq ammonti żgħar li l-persuna pereżempju teħel ftit xhur il-ħabs jew tkun sospik żgħar ma' xorta l-kondotta. Tibqa' maħmuġa. Hemmhekk. Anki bħalajnuna meta tmur is-setqa bħalajnuna wkoll diffiċli eżin id-dum tistenna biex tieħu għajnuna ma tissetqa mhix ġast ċumbum issa jew għax għandhom nuqqas ta' riżorsi u affarijiet oħra li nifhimha. U anki pereżempju minn kun irid jidħol programm irid jistenna. Ok, nimmaġina xi waiting list. Ok. Allura tipo hemm bżonn li jsir xi ħaġa minn fuq dawn l-affarijiet kollha. Anki meta tkellimna fil-privat, jena inti pereżempju meta kont immur is-seta kont iddihom il-pipi. Tittat il-pipi quddiem xi ħadd. Jiena rajt, jiena la żobbi, ma ikun hemm skondu. U dawk huma fil-verità invalid tools biex inti tara jekk persuna kellha problemi jekk hux qed tagħmel progress. Għaliex inti jekk il-persuna qed tuża prodott sintetiku, inti ma tindunax mill-just urine test. U meta titkellem ma' social workers min jagħmel iħares iktar fil-miftuħ lej problematic substance use u dependence, jaqbel miegħi jgħidli le, meta aħna konna nieħdulhom il-urine test, aħna neħduh biss għal fini ta' qorti. Għaliex mill-lat ta' kemm qed jurina l-persuna improvement fil-ħajja tiegħu, ma mhuwiex tool validu għax inti għandek ħafna iktar variables biex tara l-persuna x'tagħmel improvement mill-lat ta' adjusting to life, ġifieri tmur għax-xogħol, tiħossib il-familja, jekk ikollha familja, huwa terġa' tibda tintegra ruħha fis-soċjetà. Dawn huma li jindikawlek il-persuna ix timxi minn problematic substance use għal mux ħansejħa normal, imma għal an adjusted life, ġifiri li inti kollok persuna kull ġimgħa tippreżenta parti minn ġisimha fil-verità huwa dehumanizing u fil-verità m'għandux ikun hekk. X'inti hemm metodi oħra kif tiċċekkja l-persuna ix tagħmel progress jew le. Anki pereżempju kemm il-kura tkun tajba, ma nafx jiena meta kienu jtuni tawni il-pilmli, tipo kont sloppy bihom, kont vera hekk bla ħeġġa. Tipo ma kritx soluzzjoni żgura li. Issa inti bħala pazjent ġifier għandek numru ta' drittijiet u forsi dawn ma tantx nitkellmu fuqhom li inti għandek dritt titkellem mat-tabib tiegħek fuq il-mediċina tiegħek u li jekk inti m'intix tħossok tirreaktja tajjeb għandek id-dritt li inti titlob li din tinbidel. U għandek ukoll id-dritt li inti titlob li jinbidel it-tabib. Ġifieri forsi f'addiction ma tantx naraw din li inti jisu jekk għandek li qed toffrilek is-setqa jew il-Caritas jew l-Oasi
tażel minnhom u mbagħad jekk ma żilx minn daw mela issa biċċa tiegħek fis-sens m'għandux ikun hekk għaliex hawn tipi differenti ta' treatment ma jfissirx li wieħed inqas validu mill-ieħor, però ma jfissirx li wieħed japplika għal kulħadd. Ġifieri da bħal kull ħaġa oħra fid-dinja għandek il-learning methods tiegħek u inti you need to learn and unlearn a certain behavior. Ġifieri li inti forsi persuna marret program ma s-setqaw ma rnexxilix, program mal-oazi ma rnexxilix, u mal-Caritas u ma rnexxilix, ma jfissirx li huwa tort tal-persuna, jew għax il-persuna hija weak. Jista' jkun li l-programmi li ġew offruti u trattamenti ma jaqblux mal-learning style tal-persuna. Issa mhux qed ngħidlek biex niddiskredita il-programmi li joffru dawn l-assoċjazzjonijiet, imma biex inġib aware li hawn programmi differenti, pereżempju llum il-ġurnata għandek nera ngħidu psychedelics qed jintużaw għal ċertu treatments. Għandek ukoll clinics li jużaw ċertu drogi as an exit drug. Ġifieri hawn Malta jidher li jiena l-iktar accepted ovvjament treatment huwa dak li marbut mal-heroin għaliex għandek il-methadone u għandek program sieħ marbut ma' a drug substituting another drug. Imma li it's safer u prescribe. Sorta ta' meħsara u mhux kulħadd jirreaġixxi tajjeb mal-methadone, ġifieri inti kollok pazjenti li jgħidulek li jiena ma nixtieqx inkompli fuq il-methadone. Issa għandu jkun hemm options oħra iva, għaliex inti jekk ikun għandek pereżempju l-pressjoni u hemm prodott jew mediċina li kitiblek it-tabib u mhux taqbel miegħek jew inti mhux qed tħossok li qed tagħmillek ġid, inti tista' titlob għal mediċina oħra. Ġifieri f'da settur tajjeb li nibdew anke naraw x'options oħra hemm, mhux nibqgħu teknikament biss marbutin ma' pereżempju astinenza li ħafna drabi programmi Maltin huma marbutin ma' persuna tiġi astinenti minn kollox. Surprisingly apparti mit-tabak. Għaliex dika nsiba daqsxejn tad-daħ li f'daw il-programmi il-persuni xorta jitħallew jikkonsmaw it-tabak u il-nikotina għaliex il-nikotina hija waħda mill-iktar sustanzi addictive. U l-kafe. U l-kafe ukoll. Ġifieri, però mbagħad tifhem li mingħajr xejn iktar dan nies ħajjispiċċaw impossibbli li inti tipprova tiddilja ma' xi tip ta' problema. Nejn meta kont waqaft kollox imbagħad għax kont waqaft il-primri li tawni, għax m'għadux jaħdmu tajjeb fuqi, kif qed kont sloppy, mbagħad waqaft kollox daqqa. U għamilt dawk it-3 snin hekk ma mpejjibxu dan u hekk jisni kon bla muża u hekk imma tipprova tikkopja mal-affarijiet. Mbagħad għaddew dawk it-3 snin u rġejt. Rġejt mbagħad impejja. U dak iktar milli relapse insejjaħlu jien iktar isu inti ħadd break imma mbagħad bil-ħsieb li meta jgħaddi l-break xorta ħadd. Xorta għandi bżonna u ma niffunzjonax minnha. Pero tajjeb li. Mhux kulħadd jifmek? Le, żgur li mhux kulħadd jifmek, imma tajjeb ukoll li żomm f'moħħok li tieħu tolerance break along the way huwa importanti għaliex inti dejjem tkompli qed tibbilanċja s-sistema. Flok qed nieħu break qed tinnaqqas. Eżatt. Issa daka inti tiddeċidih bħala persuna li tista' tiddeċidja li għan nifisha. Ġiri dik xi ħaġa li hija forsi differenti minn kif konna ħarsu lej drogi qabel. Jekk inti qabdek pulizija u għandek kawża l-qorti, mela awtomatikament inti tittieqaf għax inkella ħatiġi priġunerija pereżempju. Dik is-sistema ma ħadmitx u kompli toħloq problemi mhux tal-li anka persuna li mhux neċessarjament kellha problema tispiċċa tgħid li għandha problema biex ma tispiċċax il-ħabs. U tifhimha ovvjament għax inti aħjar programm milli il-ħabs, imma at the end of the day il-persuna qegħdin noħolqula additional
stress ġo ħajjita għal xejn, għax jekk inti għandek xogħol qiegħed għaddej bħajtek normali imma ġast inqbad u spiċċajt ġo balla traċedji unwarranted, speċi din kien kollu ir-realtà li għexu ħafna nies fis-snin li għaddew. Ġifieri llum il-ġurnata huwa tajjeb li hawn kemm il-liġi ta' 2015 u l-liġi ta' 2021 li dikriminalizzaw l-użu limitat ta' drogi għaliex inti persuna ma dikx issa tisma' daqshekk persuna, per eżempju, tispiċċa l-qorti fuq 2 ecstasy pills jew 2 grams ta' cocaine. U qabel kellek ħafna nies li kienu jinġabru. Ġieli ma jkunux addict, jitlu l-ħabs u jħorġu addict. U mbagħad għandek dik il-problema wkoll għax inti il-fatt li tmur li tittaħidlek il-libertà u li għaddejt minn dik it-trauma u probabbli għadek titħallas ħafna kontijiet tal-avukat huwa stress kbir fuq moħħok, plas li inti mbagħad spiċċajt f'post li sfortunatament mhux qiegħed hemm biex jirriformak imma huwa ġast. Inkelli ħabib tiegħi kien nqabad għax kien l-użu ta' droga ġifieri u wara li reġa' nqabad u kompla iżid il-każijiet u mbagħad ma bdiex isib xogħol u mbagħad beda jisraq u hekk. Mbagħad xiġralu kellu problema ta' droga, rajt. Spiċċa programm u wara programm x'fadallu da. Spiċċa men suwiċidju. Għax inti għandek spiċċa programm lest tal-ħabs, kien baqalu xejri tħallas l-avukat u l-affarijiet kollha li kellu pendenti. Sfortunatament daw ma stejjer traġiċi u li huma kkawżati mill-kriminalizzazzjoni tal-użu personali ta' drogi. Ġifieri kieku dil-persuna m'għaddix minn dik it-trauma, probabbli kieku għadu magħna sal-lum. U anke mill-lat ta' pulizija, ġifieri da at the end of the day l-rwol tal-pulizija qatt ma kien li jiġri wara nies li jużaw id-drogi, imma sfortunatament meta kriminalizzajnihom u tfajnihom taħt crime iktar milli public health issue, il-pulizija spiċċaw jiġru wara nies li jużaw id-drogi daqs li kieku qed jiġru wara kriminali, pereżempju ħallil jew persuna li qed isawwat l-oħrajn. Ġifieri din hija the unintended negative consequences tal-war on drugs. Dina xi ħaġa li beda saret famuża minn Nixon fis-sebgħinijiet. Xekku, meta kienu jissupplixxu ma stess li arina u kokain. Dika l-programm ma dak iż-żmien inti kellek push kbira mill-Amerika biex id-drogi jiġu kriminalizzati, ġifieri anke kien hemm funding dirett u training lill-pulizija, ma nafx tiftakrux il-copybook bil-peacock fuq wara 8 li drogi. Dak kien nixtieq insib wieħed minnhom imma min jaffejnu. Jien għamilt żmien twin nipprova nsib ktib ta' David Patchford nixxi insibu ma naħseb li nipprova nsibulek. Iva, dal-copybook sax niftakar fil-primarja kellna. Kemm xi ħadd qed jismana. Kien ikollhom table fuq wara hekk u mbagħad kif taqleb dal-peacock bil-8 li drogi. U dak kien kollu parti minn approach apparti li kellek il-pulizija għaddejjin full on biex jaqbdu min juża drogi, allura kellek l-AFM, jagħmlu roadblocks ukoll bil-machine guns, kellek il-klip. Postejja tajbi. Ġifieri dana inti issu daqs li kieku għandek terrorist alarm, mhux 4 tfal, 4 żgħażagħ b'naqa ħaxixa pereżempju jew b'naqa cocaine. Ġifieri dal-militarization ta' kif inħarsu lej a public health issue fil-verità x'jekk inti għandek problema ta' nies li jużaw id-drogi jew għandek nies li għandhom problema ta' drogi taqa' taħt public health ma taqax taħt pulizija m'għandux l-għodda u laqas training
biex jindirizza daw l-affarijiet. Ġifieri meta sfortunatament dak iż-żmien throughout the 80s ukoll u 90s komplejna nikriminalizzaw l-użu ta' drogi u min juża drogi, komplejna nħarsu lejhom jisu persuna tuża drogi mela kriminali, persuna ma tużax drogi mela mhux kriminali. Jena, minux kont etnara wieħed qed jitkellem pulizija fuq radio. U beda jgħid li jistaw jiddeterminaw kemm il-bniedem ikun ħaj. Meta jitwaqqaf waqt traffic stop. Okay. Kif jista' jkun impossibbli? Mela, għaw detectors u għaw ġifiri għaw saliva detectors, għaw blood detectors, għaw hair detectors li juruk jituk ċerta informazzjoni, jissaw minnom jituk jekk intix pozitiv jew li għat THC, hemm oħrajn iktar specific jituk jekk intix vera under the influence jew le, pero sabu li ħafna minnom daw kienu jagħtu wkoll ħafna false positive results. Ġifieri kemm għaliex dan qed isir at roadside u l-equipment mhux daqshekk precise. Allura jekk pereżempju suppost żammejtu jekk ma xaqlibtu naqa tliftlu l-calibration u mbagħad it-test ġie positive, daw isibu li kien hemm ħafna issues bihom. Apparti minn hekk, però inti għandek ukoll tools oħra li l-pulizija jista' juża biex jara inti taħt l-effett. It-tolleranza tiegħi mhux it-tolleranza ta' Mirko. Fimċirit nejlek, ġifiri da kif ħaj determina jek xina. Issa għalek għetlek għandek tul zoħra, ġifiri inti persuna ma titwaqqafx random u jisirila dat test. Inti meta għandek l-użu ta' breathalyzer ħafna drabi, inti għandek indikazzjoni l-persuna għet tissoq b'mod perikolus, per eżempju ma xalliċ l-indicator. Le, dik kulħadd jagħmel hawn Malta. Malta l-pastizzi biss li xeru l-indicator. Imma at the end of the day dak huwa sewqan perikolus, jiġifieri li inti ma xelx l-indicator, li inti qbist il-line mingħajr ma indikajt, li inti brejkjajt f'daqqa, li inti qed tiswervja, dak kollha indications għall-pulizija li something's wrong. So hemmhekk imbagħad jiskatta l-proċess li inti. Ġeneralment ma jaqfux hekk, Malta jwaqfuk ġaraw blok għax ħażinin il-pulizija. U jgħidu l-ok, essa ċazzinin, għax iktar ħat il-balk. Fimt? Allora tipo, waqfuk fil-ġempek, jaħlu l-ok xisatej għal xejn, u għalbu l-ok karozza u kol ġieli, u ma jisibu l-ok xejn, men. Dik hija discretion però tal-pulizija. Mbagħad issa qed naraw dil biċċa xogħol ġifieri li jiġi jħollok test jekk tkun xiet ħaj jew le. Meta jiena pereżempju jien jekk niflaħ ġiex grammi ħampej jibhom. Dar raġel jifraħ 9 gramma jew kwarta gramma. Issa dak l-istess argument tal-alkohol, ġifieri breathalyzer għandek limit u inti ma stax taqbżu dak il-limit, issa jekk inti għandek it-toleranza A u liħor għandu toleranza B. Irrelevanti għax il-liġi għamlet il-limit. Limit kemmu, kif ħankun naf kif bil-limit? Eżempju, meta nkun ħara jien bil-alkohol nkun naf kemm ħara. Meta nkun ħajnej tara kwart oħra nkun ġitajja. Il-National Drug Strategy li ġiet varata dis-sena titkellem fuq zero tolerance fejn jidħol drug driving, ġifieri milli jidher once li jibdew jintużaw daw il-roadside testing, huma ħajkunu qegħdin jaraw jekk hemmx preżenza ta' THC jew le u jekk hemm preżenza inti tiġi. Eżempju, jekk pereżempju jekk pejjibt, ġej tajjeb jien, mbagħad mort insuq. Sawa? THC ġa xorta da ġo fija. Għalhekk skont x'tip ta' equipment ħajkollhom, għax jekk ħajkollhom equipment li juri inti l-aħħar użu ta' THC tiegħek meta kien mod. Allura tjurik inti. Kif ħajkun jaf men, li kagata kbira men, ħajaħlu xabba. ħanerdaw, laħwa minna t-pejep mbarra ħaterdaw ħafna ġveri, bolt jew daw, tal-linja. Tajjeb li persona kol tiġiver li mux tajjeb il-suq taħt l-effett tal-kannabis. Issa li kunem. Kulħat minni pejep jaf li jek inti ħat pejep joint wara, nofsijat 3 kwart, 3 kwart, wara nofsijat ġi tajjeb minni kum heavy user.
normali ħad iffunzjona. Issa, ideali mux għax inti skont ma tistax tgħid wara nofsija għaliex jekk inti it-THC level tiegħek immod, jekk inti forsi qiegħed stonku vojt mod ieħor. So inti għalhekk semmejtlek inti dejjem għandek drug set and setting, dik kull darba li ħatuża droga, id-drug is-set to setting ħajlabu karta. Anka fix ħin tibda nieżel mill-effett. Ġifieri ma jfissirx għax persuna tħossa tajba biex issuq wara 3 kwarti, kulħadd huwa tajjeb biex issuq wara 3 kwarti, bl-istess mod bħall-alkohol. Again, ideally persuna ma ssuqx, ġifieri dik hija realtà. Ideally persuna meta qed tuża xi tip ta' sustanza jista' jkun qiegħda nkwetata wkoll, jew jista' jkun forsi ġġieldet mal-girlfriend jew mal-boyfriend, so moħħa mhux qiegħed jaħdem in its right condition. So persuna f'dak l-istat ideally, mhux ideally, suppost ma ssuqx għaliex jista' jkun li qed tipperikola ħajjita u ħajja ħaddieħor. Jien taf kif nifhem jekk inkun ħaram u norqod mhux ħansu, ġifieri. Eżatt, issa kemm ikollna nies li sfortunatament jitilgħu il-Wine Fest, jitilgħu festivals oħra u jisuqu wara li jkunu xorbu open bar, ġifieri t-tiġijiet il-festi. Da kollha postijiet fejn in-nies qed jixorbu bla kontroll għax m'hemm xejn li jikkontrollhom u ħafna drabi wara jsuqu. So meta nitkellmu fuq testing u drogi tajjeb li naħsbu wkoll fuq x'inhu wkoll perikolus imma li qiegħed madwarna u forsi ma tantx nagħtu attenzjoni għax isu dejjem kienet wara tiġ ma tantx tara bolts. Jiena ma tantx nara bolts tiġ ġejjin. Kulħadd bil-karozza tiegħu jmur u anka u hemmhekk għandek heavy alcohol use għax għandek open bar. Mhux alkohol biss jidħol f'tiġijiet f'affarijiet. Imma eżempju jiena kif nifhemha jiena jekk inkun qiegħed daħna kemm il-darba bħalma jaf Mirko norqod fil-van. Eżatt. Anki per eżempju tfajla ċempet li fejn jgħet norqot fil-van letteralment, għax mux ħansu, kun jgħet ħalla norqot jgħana. U dik hija a good harm reduction tool, li jinti indunajt li mintix. Anki meta kont nixrab ġifieri paċi kont nisker, immur fil-karozza, nizzel is-sejt u norqot, xin nqum. Hemm video tajjeb funny dal-video, ma niftakar kont rajtu meta kont żgħira u qed kemm hu funny ma jġibek aware li meta qed issuq fuq ċertu drogi, reality is not the same. Issa nirjulek wara nispiċċaw għax da vera komiku imma għandu messaġġ b'saħħtu li jisma' don't be overconfident li per eżempju inti nafx qed nagħmel saniħu lajn koku li ġiftijaj. No, it does not work that way. U min ikun qed jagħmel hekk ikun qed jipperikola ħajtu jaħasra għal xejn. Ħjar taqbad taksi. U llum il-ġurnata taksi mhux ħadd iġik ħafna flus, forsi 20 sena ilu taksi kienet. Mola Kristu. Eżatt, u bniedem u tal-linja ma kienx hawn laqqas, jiġifieri mhux għax kienu excuse imma illum għandek ħafna iktar options, jiġifieri ejja nkunu iktar responsabbli minn dan lat. Jordu fil-karozza. Eżatt. U nkunu konxi li l-azzjonijiet tagħna jistgħu jkunu wkoll damaging għal ħaddieħor, jiġifieri mhux qed ngħid li kull persuna tagħmel hekk, imma nkunu ftit konxi li dak li nista' nippreveni, ġifieri ma nitfax il-ġebla fuq saqajja bil-Malti. Biex nikkonkludu ħalli ma nħallux ħafna hekk. X'hemm mal-futur? X'hemm mal-futur? Mill-lat tiegħi jew mill-lat ta' drogi? Ta' drogi. Mela, ifhem. Milli jidher li iktar pajjiżi ħajkunu qegħdin jirregolarizzaw il-kannabis, so hemmhekk it's a huge win. Ovvjament mhux kull pajjiż, pereżempju Russja forget it. Li qatt ikollok sakemm mhux vera jkun hemm change in policies and government. As Denmark? Denmark milhomx li jagħmlu għal-legali dawk. Imma
Id-depend, anka għalek għatlek għamitlek hekk, għaliex għandek ħafna pajjiżi li qegħdin jeleġġu right-wing governments u hemmhekk għandek problema għaliex ħafna drabi ma jimxux għal regolamentazzjoni ta' drogi, ma jerġgħu morru għal conservative approach, war against drugs u dil-militarization li konna naraw qabel. Ġifieri aħna nawej kienet importanti immens u storika li kellna leġiżlazzjoni li mxiet lej depenalizzazzjoni u dekriminalizzazzjoni għax number one qed naqqas ir-riski li hemm relatati ma' ħabs, orti u dawn l-affarijiet. U number two qed tagħti wkoll dinjità lil grupp kbir ta' nies li ħafna drabi dejjem ġew dehumanized jew described in a very inhumane way, ħanħidulek. Kienet iddiqni ħafna l-kelma drugat u junkie u dak maħmux u dak tafdax u dak moħħu biex jisirqek u daw l-affarijiet. Dak ipep ħafna. Daka, eżattu, u kienem ħafna iktar titli li baqgħu jiġu repetuti along the years, anka minn nies li sfortunatament suppost qed jaħdmu ma' nies li jużaw id-drogi. Allura minn tix tuża kliem dehumanizing imma konna nisimgħuha wkoll. So minn dak il-lat jidher li ċertu pajjiżi hemm numru kbar ta' pajjiżi li qed jimxu iktar li human rights approach fej jidħlu drittijiet ta' nies li jużaw id-drogi. Again, mhux li inti jkollok dritt jeżisti xi dritt no limits ta' inti tieħu drogi, imma li inti jkollok aċċess għal servizzi tas-saħħa u equal access to society bħal nies li jażlu jużaw drogi oħra, ġifieri l-kafeina hija droga kif konna ngħidu. Imma ħadd ma tgħaddilhom immoħħu li għax persuna tkun qed tieħu 6 kafe kuljum jiġi l-pulizija jarrestaw jitfaħħa il-lock-up. Issa interessanti li fil-passat kien hemm pajjiżi li kriminalizzaw il-kafe għaliex jaraw as a mind-altering exotic substance u kienu għamluh illegali. Jiddir li, milux rajt video. War against coffee. Kien hemm xi pajjiż jiddir li Afrikan u jiddir li Switzerland. Sejt fej, s-segħon trajtu. Issa nfittex il-video wkoll. Tajba għien, dik, tal-kafe. Ġifieri jidher li isu ħajkunaw a positive wave when it comes to human rights u drittijiet. Però għandek pajjiżi oħra li jibqgħu jiġbdu lej in-naħa l-oħra, ġifieri għandek id-death penalty għal drug possession, mhux biss pajjiżi. Filippini, jidir li Saudi, għandek l-Amerika wkoll ċertu stati. Ġifieri is-sitwazzjoni improvjat ħafna minn 30 sena ilu, però għatem inġustizzi u qed noħolqu inġustizzi ġodda wkoll. Ġifieri jekk tara is-suq Amerikan tal-kannabis għalkemm huwa kummerċjali u jisu miftuħ għal kulħadd, dejjem jispiċċaw l-erba' min nies tas-soltu jieħdu sem. Ġifieri għandek bojot, middle class u rġiel. Ġifieri da dejjem isu floka s-sistema rikonoxxiet l-iżbalji tal-passat, inkluż racial discrimination, għax inti għandek l-iktar nies li ġew policed fil-kas tal-Amerika huma African Americans u Mexicans li għalkemm jużaw inqas drogi qegħdin iktar nies il-ħabs. U sfortunatament jidher li ċertu stati komplew ishom jirreplikaw dak li kien hemm fil-passat, għalkemm kellek stati wkoll li ħolqu social equity approaches li jagħtu preferenza għal min kien trattat ħażin. Ġifieri jekk inti għandek pereżempju liċenzji tal-kannabis, għandek perċentwal minnhom ittija għal min kien il-ħabs biex inti qed dejjem tikkoreġi l-iżbalji tal-passat. Assja. Eżatt, dik interessanti immens. Iva. Nirringrazzjak. Thank you, Jina. Interessanti. Ħantik daw l-stickers ukoll. Eżatt, taraw l-aħħar waħda ħanalqu b'di consent is sexy. Tajjeb. Thank you very much. Thank you ħafna.